Il-ħerba li ħallit warajja l-gwerra kienet tfisser it-telfa tal-Windsor, ir-Rio Rialto, it-tliet postijiet taċ-ċinema f'Bormla. Wara l-gwerra kienu l-kuntratturi l-aħwa sajd li daħlu għal biċċa xogħol mill-aqwa biex irregalaw lill-poplu tal-Kottonera ċinema mill-isbaħ. Bi platea u gallerija kien joffri lok ta' divertiment l-udjenza tal-fuq minn 11 mitruħ. Illum qegħdin niċċelebraw il-56 sena mill-ftuħ uffiċjali tal-Tokis Rialto ġewwa Bormla. Rialto 56 sena ilu fetaħ bil-film The Student Prince li ċertament għalina li aħna ta' ċertu età iġibilna nostalġija kbira ta' dawk iż-żminijiet li moddija. Fost il-mistednin distinti ta' dakinhar kien hemm il-Prim Ministru ta' Malta ta' dak iż-żmien Dom Mintoff. Ftit tal-ġranet wara s-sidien stiednu l-gbarrat u l-membri tar-Royal Navy għal wirri tal-film The Battle of the River Plate, film li kien ħadem Malta. Id-dawl jagħti libsa mill-isbaħ lil dan il-bini, sew minn ġewwa kif koll il-gondola tad-dawl fuq il-faċċata li kienet iddawwal fuq is-suq ta' Bormla. Ir-Rialto kien magħmar bis-CinemaScope, VistaVision u Stereophone, l-aktar teknoloġija avanzata għal dawk iż-żminijiet. Ir-Rialto ta' Bormla baqa' sal-bidu ta' snin 80 joffri divertiment ċinematografiku lil-eluf li għalihom dan l-anniversarju iġibilhom ħafna memorji u nostalġija.